F'dil-katakezi eżisti ser inkomplu nirriflettu dwar il-bruda spiritwali. Fil-bidu ta' daw il-katekezijiet fejn jiet nirrifletti ftit dwar din ir-realtà għaliex inħoss li hija xi ħaġa li hija bħal susa li tidħol fil-ħajja tagħna, fil-ħajja tal-Knisja, fil-ħajja tal-parroċċi, fil-ħajja tal-komunitajiet reliġjużi, fil-ħajja tas-saċerdoti, fil-għaqdiet u l-movimenti tal-Knisja. F'nies anke li mhumiex daqshekk impenjati, il-bruda hija xi ħaġa faċilment aħna neħtlu fiha. U tlaqt billi fakkartkom f'kelma illi insibu fil-ktieb tal-Apokalissi, il-Knisja tal-Odiċija, fejn Ġesu jagħti messaġġ il din il-Knisja dan il-kliem. Dan jgħidlek l-ammen, ix-xhud fidil u veru. Minnu l-bidu tal-ħolqien ta' Alla. Jiena naf l-opri tiegħek u naf li la inti kiesaħ u lanqas sħun. Mhux li kont jew kiesaħ jew sħun. U hekk la darba inti biret u la sħun u lanqas kiesaħ jiena se nobsqok minn ġo ħalqi. Hija kelma qawwija eżisti li Ġesu jgħid lill-insara fil-bidu tal-Knisja, meta suppost kien hemm ħafna aktar vervur ukoll, jgħidulhom illi isma' intom li intom birda, allura la kiesaħ u la sħun jien nobsqkom. Il-bruda spiritwali eżistijej taqtana minn Alla. Din hija gravi. U fil-katekeżijiet li għadda, fit-tnejn li għadda, rajna hekk il-karatteristiċi ta' persuna kif tkun birda spiritualment, imbagħad rajna x'inhi eżattament il-bruda, illum ħanaraw x'inhuma il-kawżi illi iwasluna għal bruda spiritwali fil-ħajja tagħna. Ċertament mhux bil-fors kulħadd għandu dawn il-kawżi kollha li nsemmi Alla ħares, imma forsi wkoll kemm aħna nistgħu nidentifikaw ftit lilna nfusna hekk biex nifhmu daqsxejn il-bruda xi drabi minn fejn tiġi. Wara li mbagħad li ħanitkellem dwar il-kawżi tal-bruda, mbagħad anke se naqsam magħkom skont fiex inkunu wasalna riflessjonijiet kif nistgħu noħorġu mill-bruda spiritwali. L-ewwel aspett li nara għaliex hekk uħud minna neħtlu fil-bruda spiritwali huwa id-diżappunt. Id-diżappunt tal-fidi. Quddiem sitwazzjonijiet personali, quddiem sitwazzjonijiet globali u quddiem sitwazzjonijiet tal-Knisja, ċerti persuni jistgħu jispiċċaw diżappuntati. Pereżempju, fil-ħajja personali tiegħek tgħaddi minn ħafna tbatija, minn ċirkostanza għall-oħra ta' sofferenza u tgħid fejn hu Alla. Forsi tlabt għal miraklu għal fejqan u ma fiqx. Forsi stennejt li l-mulej se jagħmel xi ħaġa fil-ħajja tiegħek u din ma milix. Forsi jekk għaddejt minn wisq sofferenza waħda wara l-oħra u mbagħad tibda tirraġuna u tgħid hekk sewwa min jidaj min iħawwat min jaqlibha l-mara min jisraq kollox jiġih tajjeb. U jien għax qed nimxi sewwa nagħmel ħilti nitlob rużarju mmur il-quddies kuljum minn qernet qarben kollox jiġini kontra. U tibda tiddubita jekk għandek x'tibqa' temmen jew le u tibret. Minħabba id-diżappunt illi aħna ikonna. Tad-diżappunt fuq il-livell personali jista' jkun inġustizzja li inti tgħaddi minnha fuq il-post tax-xogħol fil-karriera tiegħek u tgħid fejn hu Alla fl-inġustizzi. Għalfejn ħalla din l-inġustizzja ssir miegħi. Disappunt jista' jkun it-tkissir ta' żwieġ tal-familja. Disappunt jista' jkun eżistijej dak kollu li inti kont ferħan u f'daqqa waħda tlift il-ferħ tiegħek u tgħid imma Alla fejn hu. Disappunti anka ċerti persuni eżistijej fuq livell globali. Isib tgħidulek imma dal-gwerer kollha, dal-faqar kollu. Alla x'inhu jagħmel quddiem il-faqar tal-bniedem quddiem il-dbatija tal-bniedem? Jekk Alla daqshekk tajjeb għaliex ħalli daqshekk dbatija, violenza, gwerer, ġlied, qtil għaddejjin fid-dinja. Ċertament hemm tweġibiet li rridu naslu għalihom fuq dawn il-livelli. Imma qed ngħid kif aħna nistgħu nkunu diżappuntati anke bix-xena globali. Meta tara soċjetà anke bħal mija Malta li tarmi l-barra l-valuri nsara,
tal-mibarra l-Vanġelu niġġieldu għal drittijiet li jmorru kontra l-ħajja tal-bniedem, mit-tnissil naturali sal-mowt naturali, miżwieġ li jibqa' dejjem, miżwieġ li huwa raġel wieħed u mara waħda. Meta tara daw il-bidliet li qegħdin iseħħu, tista' taqalbek mis-soċjetà. Tkun diżappuntat fuq dan il-livell. U forsi Alla tibret. Ukoll għamil għandu diżappunti jeżisti fuq il-livell ta' knisja. Tibret għaliex tħossok diżappuntat bil-knisja, fejn diżappuntat minn ma nagħmel referenza għal ħadd u xejn partikolari ġas biex nagħti eżempju, diżappuntat b'dak il-kappillan, b'dak il-patri, b'dik is-soru, b'dak il-leader, b'dak il-katekista, b'nies tal-knisja. Diżappuntat persuni fil-knisja u f'komunità saħansitra li jint kont parti minna li afdajt u mbatrajt l-ipokrezija u brit spiritualment int ukoll. Persuni li kienu fl-qdiet u l-movimenti li tant kienu mħeġġin xi darba li l-lum huma persuni birda, jekk ma qatawx kompletament u ma dom jemnu b'xejn. Għandna di realtà eżisti. Hekk il-bruda tista' tidħol eżisti anke għax tħossok diżappuntat fil-Knisja. Tista' jkollok diżappunti fil-Knisja fuq issues ta' finanzi, fuq issues ta' festa, fuq issues ta' approach, fuq issues ta' diskors, fuq issues ta' deċiżjonijiet. U tispiċċa li dan kollu iwaslek għal bruda anka spirituali fil-ħajja tiegħek. Dan huwa diżappunt li rajna fuq il-livell personali, fuq il-livell globali, fuq il-livell ta' knisja. Qed insemmi xi struknu l-kawżiet għax ċerti nies iħossuhom mitlufa, ma għaliex waqgħid f'din il-bruda. Jiena se nsemmi 10 kawżiet x'jistgħu jkunu biex dak li jkun jista' jidentifika ruħu magħhom u ma jidħolx daqshekk f'misteru għaliex xi drabi jkun waqaf ċerta bruda x'meta nindunaw l-erq minn fejn ġejja l-problema allura mbagħad inkun nistgħu ntakiljawha. It-tieni raġuni jeżisti wara disappunta li inħoss li persuni jaqgħu fil-bruda llum il-ġurnata hija il-materjaliżmu li aħna ngħixu fih. Li l-affarijiet materjali tant jieħdu over l-affarijiet spiritwali li joħonqu il-ħajja spiritwali tagħna. U allura nibirdu. Ġesu fil-Vanġelu skont San Mark kapitlu 4 vrus 18-19 jgħidilnek. L-oħrajn li jinżeraw qalb ix-xewk huma dawk li jsimgħu l-kelma iżda l-inkwiet żejjed tal-ħwejjeġ tad-dinja. Ir-rabta mal-ġid tal-art u l-ġibda l-ħwejjeġ l-oħra jieħdlu fihom u joħonqulhom il-kelma li għalhekk ma tagħmilx frott. Ġesu qed jgħid din il-kelma ma tagħmilx frott, allura ċel grazzja talla it-tħeġġiġ, it-żelu li jkollok jispiċċa, qed jgħid l-inkwiet iż-żejjed tal-ħwejjeġ tad-dinja, ir-rabta mal-ġid tal-art u l-ġibda l-ħwejjeġ oħra. Mela l-inkwiet għall-affarijiet tad-dinja, l-irbit magħhom u l-ġibda li dak kollu nħossu li mhux għalla fil-ħajja. Dan jista' jagħmilna nies birda meta inti tibda tinkwieta iktar fuq il-flus milli fuq ir-relazzjoni tiegħek mal-Alla. Meta inti aktar inkwitat kif ħadd tlaħħaq mal-kontijiet, ġustament jekk ma taffordjax, milli jekk inti x'ħassalva ruħek. Menti iktar inkwitat mill-istudju u l-karriera ta' wliedek mill-salvazzjoni ta' ruħhom. Menti iktar tħossok marbut mal-affarijiet materjali u ma għandikx f'moħħok li jint ħatmut u tittinaqat mal-għaldejja. Il-materjaliżmu kif l-inna jifgana. X'għandek, x'm'għandikx, ix-xogħol, l-istatus, l-affarijiet materjali kollha li xejn mhu se nieħdu magħna. Mal-mewt tagħna. Kollox se nħallu warajna. U dan kollu maħbubin tiegħi iwassalna sabiex nibirdu. Għax l-attenzjoni tiegħek joħodha kollha dejjem dawn l-affarijiet fil-materjaliżmu kollu tagħhom. U inti tispiċċa niexef minn ġewwa. Mingħajr ma tinduna. Ġesu darba oħra jagħti kelma eżisti ċara anke nies li huma sinjuri jgħidulhom hekk permezz ta' San Pawl fl-ewwel ittra tiegħu Timotju kapitlu 6 vrus 17 sa 19. Meta Pawl jikteb hekk. Li dawk li huma onja bil-ġid ta' dell-art u ddibhom biex ma jitkabrux u ma jqedux it-tama tagħhom fana li ma tistax torbot fuqu. Imma li għandhom jittamaw falla li għatina kollox bix-xaba
biex ingawdu bih. Ejdilhom jagħmlu l-ġid, jistanu b'opri tajba, li jkunu ġenerużi u jaqsmu mal-oħrajn. Hekk ikunu qegħdin jaħsdu għalihom infushom teżor sabiħ għali ġej biex bih jisbu il-ħajja vera. Eżisti, araw hawnhekk dawk li huma onja, San Pawl qiegħed jenfasizza propju illi joqgħodu attenti li ma jitkabrux, ma jgħidux it-tama tagħhom f'għandna li ma jistgħux jorbtu fuq, ma jittamaw falla li jagħtina kollox bix-xaba. Jagħmlu l-ġid, jistanu b'opri tajba, jkunu ġenerużi, jaqsmu mal-oħrajn. Hekk ikun qegħdin jaħsdu għalihom fihom teżor sabiħ li ġej biex bih jiksbu l-ħajja vera. Bil-maqlub ta' min għandu l-irbit mal-affarijiet ta' dil-art u allura eżistijej flok jistana qoddim Alla jistana qoddim il-bniedem u jibret minn Alla. Kemm tista' tiġri eżistijej. Illi l-ħerqa flok tkun il-ħerqa f'Alla, imma l-ħerqa tkun fl-affarijiet materjali illi aħna għandna. It-tama tagħna flok tkun f'Alla tkun fil-materjaliżmu. Eżistijej. F'min int, f'min taf, f'kemm għandek. Dan iġilek tibret minn Alla. Ġesu darba mela ċar, ma tistgħux taqdu l-Alla u l-flus. Ma jistax ikonna qalbna mħeġġa l-Alla u fl-istess ħin qalbna migduda mikula għal materjaliżmu ta' dil-art li kollu se jispiċċa. Kemm enerġija naħlu nduru biex nixtru ħwejjeġ u affarijiet li nħdu pjaċir bihom għal ftit momenti mbagħad jispiċċaw. Kemm gwarda robbi għandna mimlija b'repetizzjoni ta' ħwejjeġ, żraben, make-up, suits. Naħsbu li daw se jferħu qalbna, se jagħtuna standing fis-soċjetà. Fil-verità din jiżvujtjawna eżistijej. Għax meta għal dan kollu aħna nitilfu l-Ġesu mu wert iċ-ċejn. It-tielet kategorija eżistijej, tielet raġuni għaliex ċerti persuni għaw fil-bruda hija il-kompromess mal-mentalità tad-dinja. San Ġagbu fil-ittra tiegħu, kapitlu 4 vers 4, lill-insara jgħidilhom nies adulteri. Ma tafux li l-biberija mad-dinja hija l-għadu ta' Alla? Min mela li tisir ħabib tad-dinja huwa għadu ta' Alla. Din hija kelma qawwija. Il-biberija mad-dinja hija għadu ta' Alla u dan huwa adulterju. San Ġagbu dan huwa adulterju, ta' adultera lill-Alla, taqliba lill-Alla biex titħabbeb mad-dinja. Issa d-dinja ċertament mhix id-dinja tal-ħolqien, imma d-dinja titkellem minna hawnhekk hija l-mentalità tad-dinja. Meta aħna ma nibqgħux nirraġunaw bil-loġika ta' Alla, imma nibdew nirraġunaw kif jirraġuna l-bniedem tal-lum. U din hija tielet raġuni eżisti mela rajna d-diżappunt, rajna il-materjaliżmu u se naraw il-mentalità tad-dinja, tielet raġuni tant qawwija. Meta issib insara, forsi insara li kienu ħafna radikali fil-kelma ta' Alla, u mbagħad jibdew jiddubitaw il-kelma ta' Alla u jibdew jaħsbu li tgħid id-dinja għandha raġun u jagħmlu ħbieb mal-mentalità tad-dinja. Il-mentalità tad-dinja eżistijej, meta aħna nibdew nadottawha, meta aħna nibdew nimxu magħha, meta aħna nibdew nidħlu f'din ir-realtà li naħsbuha kif taħsibha d-dinja. Aħna eżistijej nibdew nibirdu minn Alla. Għax id-dinja hija kontra Alla fil-verità. Inti tibda tirraġuna pereżempju mhux aktar mill-verità, imma mill-opinjoni, għax id-nies tal-lum parti mill-kultura tagħna hija li aħna ma nemmnux li l-verità teżisti, imma kulħadd kif jaħsibha. Allura faċilment inti tidħol f'din mentalità u l-verità ma teżistix, kif naħsibha jien. Allura mbagħad ovvjament dak li Ġesu laqalilna jiena u triq il-verità u l-ħajja tibda tibret minnu. Taħsibha kulħadd bl-opinjoni tiegħu. Mhux għalilna Alla, imma x'ngħidu aħna. L-istess esistijej il-mentalità tad-dinja li tiġġudikax u dinja daqsxejn fina. Għax aħna wkoll Ġesu għalina biex ma niġġudikawx, imma kif id-dinja tgħidilna u jgħidu nies tiġġudikanix għalli għalilna Ġesu tiġġudikax,
mhumiex l-istess ħaġa, maħbubin tiegħi. Ġesu ma jridniex niġġudikaw il-persuni, imma rridu niġġudikaw l-azzjoni. In-nies tal-lum la jridna niġġudikaw lilhom u laqas l-azzjonijiet tagħhom. U aħna xi ftit wisq niddakru wkoll minn din il-mentalità. U meta neħtlu fiha aħna nibirdu minn Alla. Għaliex Alla għandu ġudizzju tiegħu fuq l-emil tiegħi u tiegħek. Hemm affarijiet li jgħidilna li huma ħżiena, li huma dnub, li huma dnub mejjed. Ġifieri joqtol il-ħajja ta' Alla fina, dan hu dnub mejjed, joqtol il-ħajja ta' Alla fina. Ġesu ma jdinnix kollox jgħaddi, l-ħnina ta' Alla mhix li Alla jgħal għajnejh, isu xejn u xejn, dik mhijiex il-ħnina ta' Alla. Eżisti, ħnina ta' Alla morjalina fuq is-salib meta Ġesu mhux tal-li ma laqx għajnejh, tal-li tant fetaħ għajnejh li ra dnub tal-bniedem li tabba biħu biex bata fih innifsu dak li aħna kien jistħoq inna l-infern biex aħna ma mmorrux hemmhekk. Dilna hemmhekk nmulejħinna lina ta' vera. Il-ħnina ta' Alla fuq il-kurċifiss iridu nifhmuha, mhux qisu l-mulejja l-għajnejh għall-ħażen tagħna. Imma aħna nagħmlu kompromess mad-dinja, naħsbu l-tajb u l-ħażin, id-dnub ma jeżistix, u għal tibda tibret. Tibret, is-sens ta' dnub jibda jmut fik għax illum dik il-ħaġa drajta, għax kulħadd jaħsibha hekk, kulħadd jirraġuna hekk, u llum għandna ħafna minn dal-mentalitajiet eżisti li l-insara iħossuhom li jekk ikunu radikali, jgħixu kif għandhom jgħixu l-Vanġelu, iħossuhom ishom il-boloħ f'din id-dinja, allura nibdew nibirdu anke aħna stess u ngħidu isma' ma noqgħodux nessaġeraw, anzi l-kelma li nużaw illum hija ma noqgħodux niffissaw fl-affarijiet ta' Alla, f'Ġesu, fil-Bibja. Ġifieri, issib nies jgħidulek jiena nemmen ta' ma m'iniex iffissat noqgħod naqra l-Bibja kuljum, ma naqra l-Bibja kuljum iffissat, sorry. Ara kif nibirdu, eżisti, għax nitħabbu mal-mentalità d-dinja. Immorru l-qudies u ma fl-istess ħin irridu nibqgħu naqgħu fl-adulterju. Immorru l-qudies imma mbagħad irridu nibqgħu il-pjaċiri tad-dinja kif ittihomna d-dinja rriduhom xorta waħda. U nibirdu minn Alla. U tant nies eżisti li nqabdu fil-mentalità tad-dinja li birdu minn Alla. Li tirraġuna kif trid int, li tagħmel biss dak li tħoss, li ħadd ma jindaħallek f'xejn, tajjeb u ħażin ma jeżistix, tiddeċidi kollox int. Tibret minn Alla meta tibda tidħol f'din il-mentalità. Waħna rnoqdu attenti jeżisti. Għax nistgħu nibirdu anke fuq livelli kbar jeżisti fil-ħajja. Meta pereżempju min ikun f'awtorità jittieħed mill-korruzzjoni, tibret minn Alla xi ssir persuna korrotta. Fil-korruzzjoni jeżisti. Dan ġib il-bruda spiritwali. Siqlaw minħabba l-kompromess mad-dinja. Kemm rnoqdu attenti l-kol kemm aħna u naraw jekk din il-mentalità tad-dinja hijiex qed tidħol fina infusna. Raġuni oħra sistijaj, ir-raba' raġuni hija meta inwafqu t-talb. Meta nwafqu t-talb nibdew nibirdu spiritwalment. U bit-talb qed nifhem it-talb personali u t-talb komunitarju liturġiku. Meta aħna dil-ħaġa nifqu mill-ħajja tat-talb, nieqfu milli jkollna ħin għal relazzjoni mal-mulej tu per tu waħedna u mal-aħwa fil-komunità, aħna nibdew nibirdu. U faċilment ħafna maħbubin tiegħi li illum ma titlobx għax għajjin, għada ma titlobx għax kellek x'tagħmel, pitada ma titlobx għax kellek laqa, pitada ma titlobx għax kont impenjat fil-parroċċa, fil-pregrupp, fil-komunità. Il-pitada ma titlobx għax inqared biċċa xogħol id-dar fil-familja. L-għada merġajt ma tlobx għaliex kont overtime. Il-pitada ma tlobx għax tant kont tajjim matul il-ġimgħa li kellek bżonn il-mistrieħ. U tispiċċa ħadd titlob għada u għada qatt ma jasal u ma titlob qatt. Min ma jitlobx jibret. Min ma jitlobx personalment, min m'għandux il-ħin li jiltaqa' waħdu ma' Ġesu. Waħdu ma' Ġesu kuljum jibret. L-istess ħaġa sisti meta il-ħadd ma morx il-qudies għax rid tmur il-baħar, il-ħadd ta' wara għaliex kont imsifer, ta' wara għaliex ħedimt overtime, ta' wara għaliex tad-dar bdew igerru u ddeċidejt illi aħjar ma tmux qudies ħalla ma tismax gar, il-pit ħadd ta' wara għaliex il-mara ma ridix tmuri u inti kont nofs kedda u insomma ħadd m'għamel kuraġġ il xulxin u spiċċajna ma morrux u jgħaddu x-xhur, jgħaddu l-ġimgħat, jgħaddu snin u tħares lura tgħid xi darba kont imur il-Knisja.
Minix raġel ħażin, ma knisja ma mmurx biret għax bdejt taqta' talb. Noqdu attenti sisti, għax daw l-affarijiet jagħmluna birdin, ma jagħmlunix ma nemnux falla, ma nemnux Ġesu fil-Knisja, fil-Vanġelu, fil-Bibbja, ma nibirdu. Għaliex tibda taqta' talb tiegħek bil-mod il-mod. U allura rridu naraw sisti dawk minna li forsi għaddejjin minn din ir-realtà li b'xi mod it-talb qiegħed jinqata' qgħod attent. Għaliex jekk m'intix ħa tiftaħ għajnejk, taqta' talb illum, taqta' talb għada, taqta' pitada, taqta' l-connection tiegħek mal-relazzjoni u tibret u kollox jibda jsir xejn mhu xejn fil-ħajja tiegħek. Id-dnub jidħol, id-dnub tiskużah, u flok nitlob tgħid qed nagħmel ix-xogħol nofrih bħala talba, imma biex ix-xogħol tofrih bħala talba qabel tkun tlabti. Jekk m'hemmx relazzjoni malla profonda li nagħtu ħin għaliha x-xogħol qatt ma jsir talba fil-verità. U dan jista' jiġri nabbandonaw it-talb l-istess aħna saċerdoti, reliġjużi fil-kunventi, leaders fil-Knisja. Eżisti jkunu il-Papa, l-Isfijiet, il-Kardinali, il-Mexxejja, l-Kappillani huma min huma. Faċilment nitilqu l-ħajja tat-talb u naqgħu fil-bruda spiritwali għax ma nitolbux. L-istess ħaġa aħna saċerdoti u reliġjużi llum ma tlabx il-brevjar raġuni, għada ma tlabtux għal-oħra, petada ma tlabtux għal-oħra, u tispiċċa tgħaddi ġimgħa, ġimgħatej, tmissek telka l-kuxjenza, terġa' tibda u tkompli u tieqaf, eżisti u nibirdu għax nitilqu it-talb. Ix-xitan ħażin jisir inna it-talb biex jidaħħalna fil-bruda. Darb'oħra eżisti aħna nkomplu naraw raġunijiet oħrajn għaliex persuni għaw fil-bruda. Llum rajna il-disappunt li ngħaddu minnu fuq livell personali, fuq livell globali u fil-Knisja, l-affarijiet materjali kif iwasluna l-bruda, l-kompromess ma' l-mentalità tad-dinja u li nwaffqu t-talb. Eżisti, però dawn maħniex ngħiduhom b'kundanna, ngħiduhom b'fejqan. Meta taf il-ferita fejn taf fejn għandek id-dowwi. Meta fil-marda fejn qiegħda taf xi titfejjaq. Meta nafu x'inhi l-kawża, allura nistgħu nsibu tikka soluzzjoni. Jalla sistijaj jekk il-kol kemm aħna nagħmlu eżami ta' kuxjenza biex jekk aħna diġà birda jew daħlin fil-bruda naqbdu dawn ir-raġunijiet u nibdew nittekljaw mill-ewwel ħalli nkunu nies radikali, entużjasti, mimlija u mexxija bl-ispirtu tal-Alla għall-glorja tal-Alla u għall-ġid tad-dinja. Eżisti, il-Knisja għandha bżonn nies li jitolbu, nies li huma imħeġġin bl-Ispirtu Santu biex nagħmlu l-ġid u nxandru l-Ġesu fi żminijietna.